Id-Dipartiment tad-Dwana ħareġ għal beħ eluf ta' oġġetti maqbuda mid-Dipartiment f'dawn l-aħħar xhur. Il-beħ bl-offerta se jsir nhar il-ġimgħa 15 ta' Ġunju f'nofsinhar u fost l-oġġetti għal beħ hemm 23,700 fliexkun b'xorb alkoħoliku mbejjed li minnhom 12,500 huma fliexken tal-inbit, 7,500 fliexkun tal-vodka, 3,200 fliexkun whisky u 500 fliexkun xorb ieħor li jinkludu likers, gin, brandy u ram. Għal-beħ wieħed isib ukoll 11,000 par żarbun, 9,600 tazza tat-te, 5,000 compact disc covers, 96 pellet madum tal-ħajt, karozzi Mercedes-Benz u Toyota Corolla, torches, 130 toilet kif ukoll set sufan, pultruni u coffee table. Biex l-oġġetti jaslu sawn dawn ikunu qabdu waqt spezzjonijiet ta' dwana u jkunu nżammu minħabba li ddaħħlu f'Malta b'kutrabandu ma jkunx tħallas id-dazju, ikunu ġew dikjarati b'mod fals, jew ikunu oġġetti li ntużaw bħala dak li jissejjaħ cover load, jiġifieri biex permezz tagħhom inħbew oġġetti oħra. Dawn l-oġġetti mhux neċessarjament ikunu nqabdu mal-wasla f'Malta, iżda wħud minnhom ikunu nġabru waqt spezzjonijiet regolari li jsiru fi ħwienet madwar pajjiżna. Wara proċess fil-qorti ikun hawn li tinħareġ ordni lil oġġetti jew jinqerdu jekk ma jkunux siguri jew nieqsa minn marki neċessarji inkella jgħaddu għand id-dwana biex jinbijaw. Interessanti x'jiġri mill-flus li jiġu offruti. Fil-fatt dawn jinqasmu bejn numru ta' entitajiet fosthom l-Unjoni Ewropea f'taxxa illi wieħed isib bħal pereżempju fuq il-madum għand il-Gvern f'Dazju u Sisa waqt li proporzjon oħra tibqa' għand id-dwana biex tissaħħaħ u ttejjeb il-ħidma ta' din l-entità governattiva. Il-lottijiet tal-oġġetti li qegħdin jitpoġġaw għal beħ jibqgħu għal wiri sa dakinhar tal-beħ, jiġifieri l-ġimgħa 15 ta' Ġunju f'nofsinhar fi Newport Bonded Stores il-Marsa il-ġewwa mit-tinda tal-patata. Il-ħinijiet tal-ftuħ huma bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar u bejn in-nofsija u l-4 ta' wara nofsinhar.